Bejn Lulju u Settembru li għadda l-inċidenti ta' traffiku żdiedu meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li nnota żieda ta' 25.7% fl-inċidenti ta' traffiku. In-numru ta' inċidenti ta' traffiku rapportati fit-tielet kwart ta' din is-sena laħqu 3980. L-inċidenti fit-triq li ħallew persuna midruba wkoll żdiedu bejn Lulju u Settembru li għadda meta n-numru tqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Fil-fatt in-numru ta' inċidenti l fihom weġġaw in-nies laħħa l-430 li jfisser żieda ta' 38.7%. Min-naħa l-oħra naqsu l-inċidenti fatali fil-perjodu msemmi. Bejn Lulju u Settembru li għadda kellna żewġ inċidenti li ħallew żewġ persuni mejta, mara u raġel. Iż-żewġ inċidenti kienu jikkonsistu wieħed f'ħabta bejn żewġ vetturi u ieħor fejn persuna ttajret minn vettura. Il-biċċa kbira tal-inċidenti li fihom weġġew persuni kienu rġiel, fil-fatt 65.4% tal-persuni li ndarbu kienu irġiel. Il-biċċa kbira tal-persuni li weġġew kienu jgħoddu bejn is-26 u d-59 sena. Fil-fatt f'din il-kategorija ta' kien hemm 58.6% tal-persuni kollha li weġġew f'inċidenti. Il-maġġoranza tal-inċidenti involvow karozzi tal-passiġġieri, filwaqt li ftit inqas minn terz tal-inċidenti involvow moturi. Ċiklisti involuti f'inċidenti ta' traffiku kienu jammontaw għal 11. Iż-żona ta' Tramuntana fin-naħa tal-portijiet f'lokaltajiet bħal Tasliem, Gżira, Il-Ħamrun u San Ġwan fost oħrajn raw l-akbar ammont ta' inċidenti. Fil-fatt l-inċidenti hawnhekk kienu jgħoddu iżjed minn terz tat-total fit-tielet kwart tal-2021. Birkirkara kienet l-aktar lokalità waħedha li rat inċidenti 253 kollox u segwi din il-lokalità kien hemm Ħalqormi. Ix-Xajra kienet waħda minn 3 lokalitajiet li rat inqas minn 5 inċidenti fuq medda ta' 3 xhur. Il-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa raw l-aktar inċidenti li fihom weġġew in-nies u kien l-aktar bejn nofsinhar u ftit qabel it-3 ta' wara nofsinhar li l-aktar li seħħu inċidenti.